Fawla 25 tal-Qrati ta' Malta, quddiem il-Maġistrat Monika Vella, complaints ta' mal-każ fil-konfront ta' Kevin Micallef, ir-raġel ta' 42 sena li jinsab mixli li fit-23 ta' Lulju li għadda qatel lill-ommu u lil-titu fil-Gargur. Il-prosekuzzjoni, immexxija mill-ispetturi Kert Zara Weltin Taljana, resqet quddiem il-qorti għatta xhieda li huma kollha membri tal-Korp tal-Pulizija u li kienu involuti b'mod dirett fix-xena tar-reat. Xhieda li spikkat kienet dik ta' żewġ uffiċjali stazzjonati Rapid Intervention Unit. L-ewwel maxet kien l-uffiċjal Antwana Ġus, li stqar li kmieni filgħodu daħlet sejħa fuq ir-radju tas-servizz tgħid li ċemper raġel jgħid li kien għadu kemm qatel lill-ommu u lil-titu fil-Gargur. Stqar li hu l-kollega tiegħu marru mill-ewwel fuq il-post fejn flimkien ma' xi pulizija oħra mill-istess skwadra ħabtu l-bieb tar-residenza u ġie jiftħilhom l-imputat innifsu. Aġust stqar li seta' jinnota li l-imputat kellu diversi tiċpis ta' demm fuq il-ħwejjeġ u fuq ġismu. Żied jgħid li fil-waqt li hu xi kollegi tiegħu arrestaw lill-imputat, kollega ieħor daħal ġewwa u beda jitlob lajnuna medika minħabba dak li sab quddiem wiċċu lill-ommu lil sit l-akkużat feruti gravi. Xed ukoll l-uffiċjal Ryan Camilleri li qasam l-istess dettalji bħal kollega tiegħu. Xed ukoll Brent Zammit, surġent stazzjonat is-CID. U stqar li dakinhar tad-delitt għamel tfittxija flimkien ma' xi pulizija oħra fil-preżenza ta' Micallef. Zammit spjega li tfittxijiet saru fid-dar fejn ġew elevati xi mobile phones u xi mediċini. Saret tfittxija wkoll f'żewġ vetturi li huma tal-imputat ukoll. L-ispettur Kert Zara talab lill-qorti biex jinħatar espert biex jieħu l-impronti diġitali tal-imputat Kevin Micallef u jiġu mqabbla ma' dawk li ġew elevati minn fuq il-post tal-inċident. Talba li ġiet milquha mill-qorti u mid-difiża bl-espert Joseph Mallija jieħu dan il-karigu. Id-difiża, immexxija minn Dr. François Dalli, ma talbitx il-ħelsien mill-arrest, bl-imputat jibqa' miżmum taħt arrest. Is-smieħ ikompli nhar is-26 ta' Settembru li ġej.